Xarabank jilqakom għall-ewwel darba. U dejjem feħrabtilhom tad-Division 2. They bombed us without any reason. Dak li kienu Twin Towers. Ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Kienet xrejsta? Jisparaw. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa Il-Ġermanja waqt il-World Cup. Nsemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan. huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid. Is-sitt eżorċisti. Wasalna Ħajiti. Hawnhekk il-gwerra. kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Le, mhux huma kienu. Fl-aħħar se jinħeles. Terroristi li għaddew minna u sparaw n-nies. Synthetic drug li ordnajna aħna. Il-karozza għaddiet minn miegħi. Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. Triq li minna ġesu għadda. L-istorja ta' Xarabank. L-istorja tiegħek. Merħba. Insellmilkom, hawnhekk għandi fidejja white paper dwar il-kannabis. Tajt ħafna affarijiet din il-white paper li se niddiskutu. U tista' tajt li dwar din il-white paper għamel diskussjoni u pratikament tkellem kulħadd. Imma kien hemm persuna illi meta ma kienx hawn u konna naħsbu li m'hawnx droga, kien hu illi tkellem. Kien hu illi beda l-affarijiet. Kellu anka teddida fuq ħajtu minħabba li kienet jgħidha kisbien. Għamel 42 sena, ilu 42 sena jaħdem u fetaħ ċentri għazzaza u għal minnu fiqat il-ħabs, etc. U ma nafx ma saqse ħadd x'jaħseb fuq din il-white paper. U jena allura stidintu hawnhekk. Monsignor, grazzi l-għawenet l-għajt. Grazzi inti, grazzi. Alla jbierek, inti x'tagħmel propja xina? Mill-aħħar darba li rajtek, sissa mhux qed ngħidlek hekk. Qed nixkien. Le, mhux qed tiġkien, imma qed tmur qed taqleb għall-aħjar qed narak jiena. Sina tajjeb. Il-Monsignor għandu 92 sena, Kważi, kważi 92 sena. Alla jbierek, alla jbierek. Mons, inti x'taħseb fuq din il-white paper? Ħanejdlek, jiena nitkellem miegħek b'rispett u mingħajr preġudizzju. Inti taf li żgħażagħ huma f'qalbi minn dejjem kienu. U taf illi f'dawn it-42 sena għamilt minn kollox biex dawk illi jaqgħu nipprova nerfaħħom u ngħinhom flimkien mat-tim tiegħi, naturalment, mhux waħdi. Jiġifieri jiena white paper bħal din ma naqbadx nibda nikkritika mill-ewwel. Irrid inkun oġġettiv kemm jista' jkun. Għaliex il-white paper l-iskop tagħha jidher illi iż-żgħażagħ illi jmissu l-ħaxixa għax ma jitkellimx imbagħad fuq possess ta' drogi oħrajn, għandu jagħmel dan b'responsabilità. Jiġifieri tinsisti fuq ir-responsabilità. U għaliex? Tinsisti fuq il-responsabilità għaliex id-droga anke l-ħaxixa għandha potenzjal ta' riskju għas-saħħa fiżika, saħħa mentali u anke l-imġiba. Naturalment xi ħadd jista' jgħidli ma li ma tagħmilli xejn. Jiena ili noħodha ma nafx kemm snin u nħossni tajjeb. Anzi, nħossni ħaj, nħossni I can cope u dari ma kontx hekk. Jiġifieri l-istess ammont ta' droga jista' jagħmel effett differenti fuq persuna oħra. Għax l-effetti varja, anke l-istess kwantità ta' sustanza fuq nies differenti jista' jkollha effett differenti. Tittara anke l-impatt li qed ikollha fuq ħajtek, fuq ix-xogħol tiegħek, għax inti għandek ċerti obbligi. U għalhekk il-white paper tiżisti fuq użu responsabbli, għaliex hekk l-użu li qed tagħmel mhux qed iħallik iżżomm l-obbligazzjonijiet li għandek fix-xogħol. Nieħdu pereżempju driver illi jieħu ammont ta' droga anki fil-limiti ta' dak li tgħid il-white paper. Hekk jieħu dik id-doża ġurnata. Dar ikun mdamdam.
Da sa jkun periklu għal ħafna nies. Hu infermier li jidħol l-isptar, hu pulizija li qiegħed fit-triq, hu student li qiegħed l-università, hu avukat, hu tabib. Iġifieri dina mhux għalkemm tgħid taqbad u tieħu id-doża li trid. Immaġina driver li jiġi għat-tfal filgħodu kmieni fl-4, fis-6:15 filgħodu jippikja tfal minn hawn minn hemm u jkun ħa joint jew tnejn qabel. Ġifieri ifhimni, ġifieri ċirkostanzi rridu narawhom kollha. Mons, neħduha biċċa, mela dan il-white paper qed tgħid li persuna tista' ġoddar tagħha mhux fil-pubbliku tiżra erba' sari tal-kannabis. Inti ma di taqbel? Ħanejdlek, l-ewwel ħani speċifikaw xi ġifieri 4 pjanti. Jiena għamilt intervista l-ġimgħa li għaddiet ma' 14 mir-residenti tagħna online għamilta u individwalment għamilta u 6 membri tal-istaff biex nara anke l-opinjoni tagħhom. Għaliex? Għaliex jiena qatt ma żrajt pjanti, imma xuħut mir-residenti kienu jiżraw il-pjanti. Għal-lavorja ma kienux legali dak iż-żmien u saqsejthom xi ġifieri 4 pjanti. Għallu l-ħanejdlek. 4 pjanti biex jikbru 3 xhur. Minn 3 xhur sa 6 jiddependi mid-dawl li jkun hemm, hekk hemm dawl elettriku jew dawl biżżejjed tax-xemx, u di titla sa 7 piedi. U tista' tkun wiesa minn 3 metri sa 3 metri skont fejn tiżraħħa u fejn tagħmilha. U din tista' tik minna toħroġ 2 kilos ta' ħaxixa. 2 kilos ta' ħaxixa huma 2000 gramma. 2000 gramma toħroġ minnhom 570 joint. Jiġifieri barra is-7 grammi li jagħmlu li qed jgħid illi inti ma tkunx penalizzat fuqhom hekk isibuhom fil-possess tiegħek, barra 7 grammi li huma madwar 20 to 23 joints, inti sa jkollok ukoll 4 pjanti li se jirxewtuk 570 joint oħra. 570 joint. Hekk jiġu, hekk toħroġ 2 kilos. Mhux il-pjanti kollha jagħtu l-istess għax jiddependi mid-daqs. Hemm pjanti li hekk ikollhom fejn jinfirxu jikbru iktar u oħrajn jikbru inqas. U wara ċerti xhur, ma jiġux mill-ewwel dawn. Ġifieri dan jien it-tarif illi tawni. Meta tkellim, qed nirringrazzjak għax inti kif sedintek għall-programm inti għamilt ir-riċerka ma' residenti. Ekku. Int għajt magħhom dik kienet ħaġa affaxxinatni li għamilt il-biċċa xogħol. Ir-residenti qed jaqblu? Le, jiena kellimt bħal metlek 14 resident fosthom 5 nisa u l-oħrajn irġiel, kollha għaddew minn esperjenza ta' konsum ta' droga. Bħalissa ir-residenti kollha li għandna fid-djar tagħna kollha, ġifieri 5 djar li għandna, 92% minnhom bdew bil-kannabis. 92% bdew bil-kannabis. Bħalissa 40% minnhom daħlu magħna minħabba l-kokaina u 30% minnhom minħabba l-eroina. Il-kokaina qed tieħu l-post tal-eroina issa. L-oħrajn jiġifieri kien hemm nies li ġew minħabba l-użu regolari tal-kannabis li jista' jwasslek anki biex ikollok bżonn tfittex l-għajnuna. Infatti, jiena kelli wieħed minn dawn iż-żgħażagħ li intervistajt qalli li hu kien biss fuq il-kannabis. Kien jieħu 3 grams kull jum. 3 grams jiġifieri taf inti mhux doża żgħira ħafna. Għalli huwa għal paranoja li għamilt 4 snin magħluq fid-dar la naħdem ma noħroġx mill-bib ta' barra bil-paranoja kelli u kelli mbagħad indur fuq il-psikjatri biex jgħinuni. Ġifieri din hija s-sitwazzjoni. Mons, imma jekk jiena pereżempju
għad maħat rogima, jina inkun irrit noqgħod id-dar, jew zazuħ, noqgħod id-dar u toqgħod pejjeb il-ħaxixa. Meta mela qudiemħat, waħedha, id-dar tiegħi, jew ta' min tkun, dika speċi inti speċi fiex tidħol fiha di biex. Li jima nidħol f'xejn, ġifieri ma tinkwetanix, dana tista' minn flok toqgħod id-dar biex tikol kannabis, toqgħod id-dar u toqgħod tixrob l-alkohol, jew toqgħod pejjeb, jew toqgħod tixrob il-kafè. Hemm ħafna M'għandux dritt dubbi tal-ħaxixa issa. M'għandux dritt li jħodha. Il-bniedem huwa liberu li jażel bejn tajb u l-ħażin. Kull bniedem huwa liberu u jien issa nindaħal fil-libertà tal-individwu fl-għażliet li jagħmel, però meta inti tażel xi ħaġa, tkun lest li terfa' mbagħad il-konsegwenzi. Ħafna drabi nies jażlu mingħajr ma jqisu l-konsegwenzi fuq saħħithom u l-impatt li jista' jkollhom fuq ħaddieħor. Għax altru jiena impejjeb waħdi u altru impejjeb quddiem it-tfal jew quddiem ħuti jew quddiem il-minorenni. Hemm differenza kbira. Ma tistax skont il-white paper. Skont il-white paper. Ma tistax latur il-projbik anke li tpejjeb fil-pubbliku. Eżatt, ma tistax laqqas. Ekku. Imma ġifieri inti tara li jien għandi dritt id il-white paper dak li qed tagħmel qed tagħtini da dritt li nagħmel. Però qed tgħidlek użu responsabbli u dik importanti għax dik tbiddel kollox. Mhux qed tgħidlek għamel it-trid, qed tgħidlek meta tagħżel kun responsabbli li terfa' il-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet li tieħu. Ġifieri tajba bella di l-white paper li qed tgħidlek kun responsabbli u tħalli fidejk. Fuq dil ħaġa, ġifieri qed nispeċifikaw aħna mhux qed ngħid taqbel jew le, jew tajba jew le. Imma mela, dil-white paper qed tgħid dawn l-affarijiet, qed tgħid li inti responsabbli imma tikkonsma eċetera. U qed tgħid ukoll li m'għandhomx imorru l-ħabs in-nies, ġifieri min jikkonsma il-ħaxixa m'għandux imur il-ħabs. Inti taqbel magħha din? Naqbel, jiena dejjem bilt magħha. Jiena qatt ma bilt, jiena dejjem bilt ma' dikriminalizzazzjoni tal-pussess tad-droga, mhux tat-traffikar, tal-pussess. Tantu veru li jiena fl-aħħar ta' tmenijiet ftaħt ċentru apposta li ngħidulu Prison Inmates Program biex dawk in-nies li kellhom problemi ta' droga u daħlu l-ħabs, inġibhom il-ħabs u ntihom rehabilitation f'ambjent differenti mill-ħabs. Ġifieri ara kemm verament il-Caritas dejjem qablet illi daw in-nies m'għandhomx ikunu penalizzati, m'għandix titħassrilhom il-kondotta tagħhom, m'għandhomx jispiċċaw f'qorti li jagħti deċiżjoni wara 9 snin fuq każi li kellhom qabel, da dejjem binna miegħu aħna. U fil-fatt kif tafu intom fid-Dangerous Drugs Ordinance li kien hemm ċara ħafna illi ftit qabel ftit ilu kienet jekk ikollok possess ta' 3.5% grammi, all right, ma tkunx penalizzat, dik kienet diġà fil-liġi tagħna meta ġiet emendata. Ġifieri issa li hemm din il-qabża u ħafna nies jisaqsu għaliex din il-qabża minn 3.5 għal 7 grams plus li tħawwel 4 pjanti fid-dar. Din il-qabża rawa kbira u ħafna nies ma jifhmux għaliex. Għaliex ma jidhirx laqas li kien hemm xi studju xjentifiku li jipprova din il-ħaġa. Il-white paper tgħid li għandu jsir studju xjentifiku wara li issa tinġabar l-informazzjoni għax il-white paper mhijiex l-aħħar kelma li l-gvern qed jagħti. White paper huwa abbozz biex niddiskutuh, biex naraw it-tajjeb li fih affarijiet li jistgħu jiġu emendati u allura dik kienet l-idea tal-white paper. Issa qed toġġezzjona għax hemm 7 grammi ġifieri qed tarhom wisq inti. Mhux jiena, ir-residenti kollha li jiena intervistajt, inkluż l-istaff, ġifieri 21 intervistajt kollox u individwali. Ma jaqblu li għandhom ikunu dekriminalizzati il-possess. Li ma jispiċċawx il-ħabs. Li ma jispiċċawx il-ħabs, eccetera. Però rawa illi 7 grammi u 4 pjanti hija kwota għolja ħafna. Ma dik ma qablux. Illi 7 grammi rawhom kwota għolja ħafna. Għarru taf xi ġifieri, kieku kellek tieħu 7 grammi, għarru laqas timxi, tiddamda mal kollox, anke jekk tuħu inqas.
Dan il-white paper mhix qed tgħid li għandek tieħu 7 grammi kuljum Alla ħares. Qed tgħidlek li jekk tinqabad b'7 grammi, jekk tinqabad b'7 grammi, Biktar minn 7 grammi. biktar minn 7 grammi, mbagħad jgħidlek terġa' jkompli jgħid illi minn 28 gramma sa 7 grammi hemmhekk jieħdu jsiru proċeduri mbagħad. Wieħed irid jitkellem quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja u jaraw eżatt how to deal it. Però xorta ma jeħilx il-ħabs. Qed tifhem? Anki minn jekk wieħed ikollu possess ta' 28 gramma sa 7 grammi. Jiena ngħidlek il-verità rajthom daqsxejn għolin. Il-kwoti rajthom għolin. Jien hekk ħassejt. Li huma mbagħad verifikajt ma' żgħażagħ tagħna u tiskanta kollha kemm huma. Kollha kemm huma. Kien hemm wieħed barrani fost dawk l-intervistajt, ġifieri qiegħed bħalissa fil-programm. Ma kienx kontra l-white paper as such, però meta semmew din il-kwota, għallina fl-opinjoni tiegħi hija kwota għolija ħafna. Mos għanif u għal-waqfa qasira, li meta niġlura għandi iktar mistoqsijiet xinsaqsi l-Monsinjur. Fostom, nishtiq nqajjem il-punt issa jekk di se tkun legali, mhux hekk huma biex tgħidu legali, ma li tkun tista' toħodha, se jiġri minn dawk illi nqabdu qabel qasrija waħda mhux berba waħda u weħlu ħafna snin il-ħabs. Dawk se jibqgħu il-ħabs, kunu ma komun ftit ieħor.